Proposta dwar il-ħatra tal-ġudikanti li l-kap tal-oppozizjoni fil-parlament għal li se għamil imbidlet sa 8 u 40 sija li fiklim esperti legali li t-kelmu ma għanju sturi kem il-kap tal-oppozizjoni għet jagġi xiblaġla fil reazzjonijiet tijaw brabta ma din il-kwistjoni. Tema li dwar għem miktar minn proposta waħda u għapropju għon li buzuttil in fuq fuqsi waħda. Dan għalix fil-parlament għal li l-oppozizjoni se mozzjoni privata biex ikun implementati l-proposti tal rapport li tħeja minn kummissjoni li meċċa li mħallef Giovanni Bonello. Ser tkun l-oppozizjoni illi din il-ġima stess ti prezenta Private Members Bill bil-proposta il-li timbidel beffett minnu fiħ il-sistema ta' kif jinħatru il-membri tal-ġudikatura u sabiex jiġu inkorporati minnu il-proposti, il-rakkomandazzjonijiet li saru fil-Kommissjoni Bonello. Iżda dak li resqet l-oppozizjoni ma fieħxen minn dak li propona l-imħallef Bonello. Fost oħrajn, id-differenza tider fil-elementi ewlenin tal-bidliet proposti. Fosthom dwar kif għandat kuni formata l-autorita li għandu jkolla sem flazla tal-ġudikanti. rapport Bonello jgħajt li għandu jkunem sit-membri. Erba jintazlu minn fost ex membri tal-ġudikatura u ex avukati ġenerali u żewġ persuni li jkollhom fiduċja tal-pubbliku iżda li ma jkunux membri parlamentari jew konsillieri. Minnaħal-oħra l-Kamra tal-Avukati għedt rakomanda li l-awtorità tkun mamula minn ħames membri. Il-Prim-Mħallef, Avukat innominat il mill-Prim-Ministru, Avukat innominat mill-Kap tal-Oppożizzjoni, il-President tal-Kamra tal-Avukati u l-Avukat Ġenerali. Anke jekk għal li se jressa proposta ta' Bonello, il-kap tal-Oppożizzjoni propona tal-Kamra tal-Avukati. Differenza oħra li ħarġet għasta konsistenza ta' Buzutil hija ta' kemm jkollu esperjenza avukat biex jinħatar ġudikant. Ir-rapport Bonello jgħid li għandhom jibqgħu kif u l-Kamra tal-Avukati tejt 15-il sena. Għadar boħra l proposta tal partit Nazjonalista hija kontrarja għal dakla għal li se buzuttil għax minn flok ir-rakkomandazzjoni Bonello ħadik tal-Kamra tal-Avokati. il minn One News il-Ministru tal-Ġustizja Owen Bonnici għal li meta l-kap tal-Oppozizjoni għal li se proposta u minn flok ressa oħra wera għal darboħra kemm ma jistax jittieħed bis serjeta Bonnici għal li din hija prova oħra ta' kemm minn buzuttil ma jemminx f'dak li qed Lil -gvern u rraġatena li l-gvern se jagħmel f'ħames dak li ma sarx f'ħamsa sena.